Fil-31 ta' Diċembru se jsiru ċ-ċelebrazzjonijiet uffiċjali tal-għejdiet l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta. Dettalji ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ingħataw f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fi Pjazza San George. Għal darb'oħra l-park prinċipali se jkun f'din l-istess pjazza fejn se jkun hemm il-parteċipazzjoni ta' wħud mill-aqwa artisti lokali. Id-dħul għal dan il-kunċert huwa bla ħlas. Id-duo lokali Xarulu se jagħti bidu għas-serata, segwiti minn waħda mill-akbar artisti f'pajjiżna Ira Losko, akkumpanjata mill-band tagħha. Ira Losko se tkun qed tkanta l-aktar kanzunetti popolari fir-repertorju tagħha, fosthom What I'd Give, Me Love You Long Time u l-kanzunetta ġdida tagħha One in a Million. Corazon Mizzi u Owen Bonnici se jkunu l-preżentaturi matul is-serata. L-ispettaklu se jkun mifrux fi Pjazza San George u anke fit-toroq l-oħra tal-Belt, inkluż quddiem il-qorti u fi Pjazza Teatru Real, sabiex kulħadd ikun jista' jkun parti minn din iċ-ċelebrazzjoni. Wara l-kunċert ta' Ira Losko, DJ Pier Cordina se jkun qed idoqq taħlita tal-aqwa kanzunetti tal-2018 li se jwasslu għal countdown ftit sekondi qabel it-tokki ta' nofs il-lejl. DJ Milik se jagħlaq is-serata akkumpanjat minn trumbetti live. Ma jonqsux l-effetti speċjali fuq il-park u l-murtali, sinonimi ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li se jelqgħu is-sena ġdida f'atmosfera maġika u kolorita. Dakinhar is-servizz tal-Park and Ride tal-Furjana kif ukoll is-servizzi tal-karozzi tal-linja u l-ferry services lejn u mill-Belt Valletta se jiġu estiżi sas-satej ta' filgħodu. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-għejliet l-ewwel tas-sena fil-Belt Valletta qed jiġu organizzati mill-Fondazzjoni Valletta 2018 b'kollaborazzjoni ma' G7 Events, il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Ministeru għall-Ġustizzja, Kultura u Gvern Lokali.